Iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri suppost li kellu jwieġeb quddiem il-qorti għal kawża ta' libel li kien fetaħ hu stess dwar 17 Black kontra d-deputat nazzjonalista Simon Busuttil, iżda għal darba 2, 3, 4 darbiet quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq, Keith Schembri ħarab milli jirrispondi għad-domandi. Mhux tal-li hekk tal-li kif ingħata l-aħħar ċans biex iwieġeb għall-ewwel mistoqsija tal-avukat Jason Azzopardi waqt il-kontroeżami qabel ma ttieħdu passi kontra Schembri tal-li naqqas milli jwieġeb fuq parir tal-avukat tal-Prim Ministru Paolo Lija, Keith Schembri xorta ma weġibx, anzi meta spiċċa daru mal-ħajt waqqa għal kollox il-libel li fetaħ hu stess biex xorta jibqa' jaħbi l-verità dwar il-kumpanija sigrita 17 Black. U wara il-kawża ta' 2, iċ-Chief of Staff ta' Muscat żgiċċa mill-ġenb tal-qorti biex jevita l-kameras. Iżda il-ġurnalisti xorta sabuh quddiem Kastilja. Keith, għal xiex waqqajt il-libel? I'm not scared at all. Jiena affar illegali u dak li għandi ngħidu ħanejdu quddiem l-inkjesta maġistrija. Thank you. Dwar dawn l-iżviluppi kollha, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Prim Ministru għandu jkeċċi minnu fih lil Keith Schembri. Adrian Delija insista li Keith Schembri għamel minn kollox biex ma jwieġibx għal mistoqsijiet f'kawża ta' libel li fetaħ huwa stess, kawża hija dwar allegazzjonijiet ta' tixħim. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li Keith Schembri għażel li ma jwieġibx biex ma jinkriminax ruħu u quddiem din l-iżvolta Keith Schembri għandu jew jirriżenja jew jitneħħa mill-pożizzjoni ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru b'mod immedjat. F'istqarrija separata, l-NGO Repubblika insistiet li l-pożizzjoni ta' Keith Schembri mhix tenibbli aktar minn qatt qabel. Fis-smieħ ta' 2 għal Simon Busuttil deru l-avukati Peter Fenek u Jason Azzopardi filwaqt li għal Keith Schembri deru Edward Gatt u Paolo Lija.